Fil-ġimgħat li ġejjin se jkun jitħabbar proġett li permezz tiegħu se jkun qed jiġi indirizzat it-traffiku li jinġimgħa fit-triq l-imdina f'Ħattart, jiġifieri bejn l-Imrieħel u r-Rabat. B'dan żvelaħ il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Burge li spjega li fost ir-residenti ser jieħdu nifs permezz dan il-proġett hemm in-nies tan-naħa ta' fuq ta' Malta u l fosthom dawk ta' Ħattart, ir-Rabtin u d-Dinglin. Il-Ministru Burge qal ukoll li ta' direzzjoni biex tinstab soluzzjoni għal konġestjoni tat traffiku fit-tela tal-Mellieħa, dan fil-waqt li ġew assigurati ġew preservati s-siġar tal-Prinjol li hemm fit-toroq u li ilhom hemm għal mijiet ta' snin. Proġetti bħal dawk ta' Ħattart huma bżonjużi anke jekk ilhom snin twal fuq l-ixkaffa u ħadd ma ħad deċiżjoni fuqhom. Oħrajn bħal pereżempju fejn tidħol it-tela tal-Mellieħa rridu nkunu aktar sensibbli u allura naraw jekk hemmx soluzzjonijiet oħrajn mingħajr ma mmissu anke siġar li jkontribwixxu għall-ambjent isbaħ. Tant ħabbar waqt konsultazzjoni pubblika dwar il-liġi li qed jipproponi l-Gvern dwar ir-rimi illegali u riklamazzjoni illegali tal-artijiet. Fil-preżent f'pajjiżna hawn 190 sit li fihom hemm proġetti ta' kostruzzjoni jew sar xi rimi illegali. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera spjega s-sitwazzjoni preżenti. Li inċida fuq art pubblika, għandek territorju li ġie degradat ħafna minħabba terrapien u affarijiet simili u kien hemm ħafna enforcement orders illi ma swaw għal xejn għaliex li qed jitolbu l-enforcement orders u għalli dik l-art terġa' tiġi rrippjazzata kif kienet oriġinalment. Għalhekk spjega li l-Gvern wara din il-konsultazzjoni pubblika se jkun qed jgħaddi liġi biex dawn l-artijiet ma jibqgħux ikerħu l-ambjent u minflok ikunu jistgħu jitgawdew. Il-Ministru Herrera spjega li din il-liġi se tkun qed timponi kemm fuq artijiet privati u anke dawk tal-Gvern. Aħna nordnaw is-sidien ta' din l-art. Parti minnha hija tal-privat, parti minnha hija tal-Gvern, però hija spoljata mill-privat. Illi sa ċertu żmien iridu jagħmlu forestazzjoni jew jagħmlu arbuxelli skont ma tgħidilhom lera. Jekk dawn jirrifjutaw, allura hemm mekkaniżmu illi dak it-territorju jista' jieħdu lura l-Gvern jew jieħdu l-Gvern u l-Gvern allura jerġa' jipprezza. Għal din il-konsultazzjoni pubblika attenda wkoll is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Chris Saġus. Dan hekk kif din il-liġi qed titfassal bejn żewġ ministeri flimkien mal-Awtorità għall-Ambjent l-era u dak tal-Ippjanar.